Ir-roħs tat-tariffi tad-dawl u l-ilma li l-Gvern ħabbar li se jitlu fis-seħħ minn Marzu li ġej u b'hekk se tkun twettqet wieda elettorali oħra tal-Partit Laburista huwa possibbli grazzi għall-Gvern Nazzjonalista bl-investiment li kien għamel fil-Power Station ta' Dallimara. Għal dan id-Deputat Nazzjonalista George Poloccino waqt konferenza tal-aħbarijiet mingħajr ma għamel l-ebda referenza għal fatt li l-Partit Nazzjonalista repetutament kien jgħid li t-tariffi tad-dawl u l-ilma ma jistgħux jorsu, anzi kieku baqgħu fil-Gvern kienu se jerġgħu jolluhom. Id-Deputat Nazzjonalista George Poloccino issa jgħid li bil-Power Station tal-BWSC il-Gvern se jkun jiffranka l-miljuni ta' euro u minnhom il-Gvern preżenti se jiffinanzja 25 miljun euro fir-roħs tat-tariffi tad-dawl u l-ilma. George Poloccino kritika lill-Gvern li fil-budget ma ntqal xejn fuq enerġija nadifa u li dan kien budget ta' illużjoni u mhux ta' viżjoni. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li tbassir mill-Kummissjoni Ewropea għal ħarifa ma jirriflettix is-sitwazzjoni ta' pajjiżna għaliex skontu il-budget huwa fqir minn skemi li joħolqu x-xogħol.